Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li għall-problemi li ħoloq hu stess il-Gvern jew jipprova jagħmel xi ħaġa meta jkun tard wisq jew saħansitra jażel li ma jagħmel xejn. F'attività politika fi Żurriq il-kap tal-Oppożizzjoni irrifera għaż-żieda fil-popolazzjoni u qal li l-Gvern ma ħasibx għaż-żieda fid-domanda, argumenta li dan wassal biex issa il-poplu qed ikollu jħabbat wiċċu maqtuħ tal-elettriku, konġestjoni kbira ta' traffiku u servizz tas-saħħa li qal li qed jotor minħabba li mhux il-ħaq mad-domanda. Iddeskriva lill gvern bħala wieħed ta' delay għax qed jgħid li se jipprova jagħmel xi ħaġa biex indirizza l-popolazzjoni li kabbaru stess. Dr. Grech qal li l-gvern mexa bla direzzjoni u dan issarraf fil-pressjoni fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna u fuq is-servizzi li jiġu offruti. Wara l-fema li jissawwa tard wisq, irrimarka li dan huwa gvern ta' delay ukoll fl-edukazzjoni għax qal li għadu sa issa jimpika mal-lecturers tal-università u ma jinteressax mill-istudenti li qed ibatu minħabba dak li sejjaħ bħala tkaxkir tas-saqajn. Dr. Grech qal li l-istess kaxkir tas-saqajn huwa rifless fis-settur tas-saħħa fejn il-gvern qed juri ċar li ma jinteressax mill-professjonisti tant li l-mam saħansitra kellha tirrikorri għal azzjonijiet industrijali. Dwar il-qasam tal-ġustizzja l-Kap Nazzjonalista qal li dak li ġara din il-ġimgħa fil-qorti jixed ukoll kemm dan huwa gvern tad-delay għax skontu ma rridx ibiddel il-liġi biex ma jkunx hemm dewmien għal għalhekk il-gvern wera li mhuwiex fuq in-naħa tal-vittmi u dan wassal biex il-ġustizzja reġgħet tfallithom. Irrimarka li mhuwiex gvern tad-delay meta jrid joħroġ xi direct order jew meta jrid jgħaddi liġi ta' malajr biex itellef liċ-ċittadini mid-dritt tagħhom biex jitolbu inkjesta maġisterjali. Fakkar li għall-kuntrarju tal-Gvern Laburista li ta' daru lil poplu il-Partit Nazzjonalista għandu qalbu moħħu miftuħin għal dak li qed jgħidulu n-nies bil-proposti li qed jirċievi se jiġu integrati fil-programm elettorali biex jitwettqu bil-vot tal-poplu. Innota li dan huwa gvern f'paniku meta skontu l-Prim Ministru sfida l-ġlied lid deputat Carola Aquilina barra l-Parlament. Qal li attakki li qed isiru jkomplu juru li jekk hawn partit li jista' jieqaf lill-kriminali f'Kastilja dan huwa biss il-Partit Nazzjonalista. Bi gvern bla direzzjoni għal Dr. Grech huwa wieħed gvern ġdid nazzjonalista jkollu direzzjoni ċara fejn Malta tiġġedded u tibqa' dejjem Malta żagħżugħa mimlija enerġija.